Share, dan huwa l-isem tal-ewwel magażin filosofiku Malti. Rivista li se xxerret artikli u informazzjoni bilan li jinħoloq dibattitu u diskussjoni. Magażin bil-ħsieb li jwassal il-filosofija għand in-nies u ma jkunx biss sors akademiku. Is-sibt filgħaxija l-Ministru għad-Dialogu Soċjali Affarijiet tal-Konsumatur u Libertajiet Ċivili Helena Dalli flimkien ma' Patri Mark Montebello u l-editur tal-magażin Mejnrad Kallejja nedew dan il-magażin. Il-Ministru Dalli qalet li din ir-rivista setejn biex tiddaħħal kultura ta' ħsieb bl-importanza li nevalwaw dak li naqraw. Share se jservi wkoll bħala pjattaforma għal kittieba Maltin, mhux filosofi professjonali biss iżda wkoll għal studenti jew persuni oħra li jixtiequ jikkontribwixxu permezz tal-materjal tagħhom. Dan se jservi biex ikun hemm lok fejn tinħoloq diskussjoni. Il-magażin Share se jkollu fih ukoll ktejjeb żgħir bil-Malti li jippreżenta parti filosofika minn filosofi stabbiliti mill-passat kif ukoll kontemporanji. Il-Ministru Dalli issokta tgħid li dan il-proġett qed ikompli jsaħħaħ id-dialogu soċjali f'pajjiżna fuq livelli differenti. Il għaliex permezz ta' komunikazzjoni fil-kitba qed ikun hemm riflessjoni u mod ġdid fil-filosofija Maltija ta' kif ikunu espressi l-ideat ta' xulxin. Hija qalet ukoll li dan il-magażin isaħħaħ il-libertajiet ċivili f'soċjetà inklusiva u tolleranti. Helena Dalli awgurat li dan il-proġett ikun ta' suċċess u stqarret li tinsab ħerqana sabiex ikollha ċans taqra t-tieni pubblikazzjoni minn din ir-rivista.